Aziz Brendan u Ilona intom illum imsejħa mhux li tibnu dar tal-ġebel, iżda li tiffurmaw komunità ċkejkna umana. Familja fej kull membru ikun jista' jsib l-imħabba, l-aċċettazzjoni, sens ta' appartenenza u paċi. Jiena Brendan, nħolilek Ilona b'Marti u ngħidlek li nżomm ruħi fidilek fir-riżq tajjeb u l-ħażin, fil-Marti fis-saħħa u li nħobbuk u nirrispettak tul ħajti kollha. Brendan hu dan iċ-ċurket bħala sinjal ta' mħabbti u tal-fedeltà tiegħi lejk, fis-sem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Sant. Pariri, imxu flimkien, ibżaw, mux mil-ħares ta' ma' jasax lok, imma ibżaw għal xurxin, u kunu bħal papis. Lejali, tifriħob xurxin, la' uħabib ta' xurxin.